Id-diskors uffiċjali ta' Duka ta' Cambridge waqt iż-żjara tiegħu f'pajjiżna sar f'riċeviment fil-barakka ta' fuq is-Sibt filgħaxija. Meta kien qed jitkellem fit-tmiem l-ewwel jum tiegħu f'pajjiżna, il-Prinċep William stqar li l-merħba li ngħata mill-poplu Malti kienet waħda sabiħa ħafna. U affisser li għalkemm ma kienx mistenni li jżur pajjiżna u kien onorat li rrappreżenta lir-Reġina f'pajjiż tant tal-qalba. Il-Prinċep żied jgħid li martu, id-Dukessa Kate Middleton, bagħtet it-tislijiet tagħha filwaqt li sostna li hija kienet ħerqana ħafna biex tkun f'pajjiżna u li fil-futur qrib żgur se tkun qed tagħmel dan. Lejn l-aħħar tad-diskors tiegħu il-Prinċep William wassal ukoll messaġġ mingħand ir-Reġina Elisabetta II li bagħtet l-awgurju tagħha lill-President, lill-Prim Ministru u lill-poplu Malti f'din l-okkażjoni. Fil-messaġġ tagħha r-Reġina qalet li Malta tfisser ħafna liha, hekk kif iġġibilha memorji sbieħ ta' żmien meta flimkien mal-Prinċep Philip għexet l-ewwel żmien ta' mara miż-żewġa f'dan il-pajjiż. Fil-messaġġ tagħha r-Reġina fissret kif matul iż-żmien rat li l-pajjiżna jikber u jiżviluppa f'nazzjon konfidenti u kburi. Fl-aħħar tal-messaġġ tagħha qalet li f'Malta il-familja tagħha dejjem ħassitha milquha filwaqt li bagħtet li sbaħ xewqat għal din il-festa awgurat li Malta tkompli tikber u tikseb is-suċċessi tagħha.